fazzi! Ġejt namel kif għaltinna xazlejn il-profs l-żub test, li daqt misni. Għamil li pjaċir għaqbiz li s-sidġu, għaqbiz li s-sidġu! Għaqbiz dak s-sidġu, jgħandi xaħamsa u sebanna għaqbiz. Fazzi, inti ġejt tamel l-żub test? Ġejt għalas il-kont tad-dar. Mux il-swab test ġejt tamel jgħu s-sidġu namelaw jien. Imma sintomatiku għandek il-sintomi, jinta fal-fejġej. Fiċ ta' faz. Dak kammilna f'Terra Wells, għand il-ħabib tijaj, konna xi 50 il-flet tijaw. 50 mux suppost, għasab sirtu liġi. 50 bdejna. Għax unbat jibqaw iż-zibluni bes, allora spiċċajna s-sitta ma ksindix dik il-liġi. Li ċertu ħara ksindni jom faza. Unbat nkun ħaramejet minna li għat nixrob id-drink tijaj bis-sieċ u kif ingelglu kollu ninduna li ma kien id-drink tijaj xej, kont qed nixrob l-ilma tad-dentatura tan-nanna tas-sieħ bija. Next, please. Għara ħammor fazi, tiju fazi, għara naqatta bejba, xija, right what? Jena ta' fuq xiex spiċċajt Tawa kien xaw raġel ma ġof kem jiet ħażin illum, ħażin għaġeb. Jien fuq tal-Furjana spiċċajtaw għax mor ta' ċelebrazzjonijiet u għattaħjar mor nagħmel l-swab test u li ta' sintomi. Ta' sintomi stax nifhimha għax jiena s-sintomi kollha jkolli f'ġimgħa waħda, eżempju ġeħ ta' ras, il-ħin kollu hija tqabbadili il-mara. Deni jekk ma jitlarix darba fil-ġimgħa nkux jien ma li nimxi fil-kont tad-dawl, il-kont tal-internet, il-kont tad-diabete, kollox nimxi fien u diarea x'nippretendi. Jien nżomma l-Furjana sewwa, malli għalunna li ħadna li kont inni 30 sena nżomm ġo fija ma nagħmilx diarea. Sorry. Għall-swab testaw. Alright, għas-sidġijiet jifilħu. Alright, ċitat! Għaxina ġaħabib tijaj bordin. U għalli, illi tħossa ta' għax apparentament għandhom isakwat imbat twila u jdaħlu jelek fi min jieħlek u maġba kem tħossa. Naħseb biex tħoss inti tkun daqstoj l-brax. Next, please. Għamilienna Robert, mela jena kelli sormi mimli li għamilt commission tajba bieċċitazzjonijiet li ballajt. U bħadġi għamillek intervista u jgħet jikkonsidra l-amnestija, jirranġani jek jaqtali da ċitazzjonijiet. Għaj, ma xeċitament, jaqbad il-ġuħ bl-ċitament li kolina xilli li ma namel test laħat testament kien dak biex tħalt borden. Diffiċli ta' il-ħanina. Jodu jisaqsuk ħafna mistoqsijiet diffiċli. Eżempju, minu l-kummissarju tal-pulizija. Taf xie ktibtulhom? Fejn naf, jekk il-ħin kollu jinbidel. Għaddi li tajba ta' oħra, xie spiċċa fil-1945. Suppost kelli diktbulhom it-tieni gwerra dinjija, general knowledge imma jinfottejthom għax ktibtulhom spiċċat il-1944. Hoj, da testijiet għal xejta minnhom ta' għax biex tkun warden mhux testijiet trid irid ikollok stonku għax meta ssir warden anke n-nies illi jkunu ħbieb jibdew jiskerħu kif jaraw l-ent warden. Warden, kondu, ras fakar, Robert Jolly, xatta ta' għawet warden. Ifimni, wis probably dak li ta' ġejt biex niswabja ruħi għaxina frontliner u faċli li nkun intqajt maċħad bil-virus. Kollu fejjex il-virus ġo fik. Iżda krejt sala ta' t-tġijiet dażix fik. Kondu, Robert Jolly. Vera da. Ras fakar. Vera daħħatna, U jien mhux warden bista, jiena bniedem tad-demmu l-laħam li tgħid kemm jien ġentilmen u ġeneruż taf x'għamilt, ma nafx għamilt iċed, għamilt id-donor card biex kif immut kulħadd jiġi jieħu l-organu li jrid ħajjejx.
U dak it-tijom il-midrejt, Eh, għax ma ħallajtromx il-daw li għadu s-sepiltatus il-kat century. għalix? Jamlu xi sentejja xi fuq darek il-tatus. Kondu, euros faker, rubber ġoli. Daħħaktna. Sa kemm ma tiġix bżonn xi organu int, mbagħad nitku. Somma, jpeġa bżonna organu. Kieku jen naf li ma organu laħadlok. Liema, Il-qalb. għalix? Għax kuna da ġdejda xintom il-wardens bla qalb ma tużawiex. Kondu, euros faker, rubber ġoli. Please. Kiesa, salvatek it-tabejba tax kieku b'xemot iwaħħalilek u wara lek parkjat tajjeb għax kif noħroġ minn hawn iwaħħalilek żgur, gustus. ġejt nagħmel is-swab test. Hekk irrid nagħmel is-swab test. All right? U issa ngħidha għalili ngħidu qbaċċa ħaġa għax għandna l-kaċċaturi xejn ma qbadna sa ġuż kif. Aqas fuq webba ġi u ħabba diżżil ta' coronavirus. U ddejjaqt id-dar jien, ddejjaqt id-dar għax jien għandi ommi venerabbli, all right? Venerabbli, hekk irrid ngħid, all right? Kondu, euros fakker, rubber ġuli. U kellu noqfu il-bejt. Neda u nagħmel il-passatemp tiegħi fuq il-bejt. Darba minnhom titfaċċa venewa ekka, da sekkim fija. Venewa, mhux qed neżaġġera da sekkim fija u tpoġġi fuq il-ħadd tal-imxira u fuq il-label tal-inxir tal-nejber ta' ħdejja. Nimmerala u ntejja tejpum. Imma l-qattix, imma l-ġinsa qattullu għamiltlu ħofrekka, toqbek għamiltlu. Tammel l-għada ġijajti. Għal-ent tisparaj kif u l-ġins, għax għandi toqbek ġo fiħ, tortijak. Għatlu għal-iħħol, għatlu nukol għandi toqba b'sormi, għat waħħal fejk jien, kondu, euros. Aj. Ibni, tkellem sew, għax hawn il-fader. Umur, għax imissek. Għat jibza fader għat jgħamil li ejja, kolla. Ejja, sanana, ejja. Ħoti, kif intkom wara l-imxija tal-korona, jien għadni ma sibċ ċans imur għand barbier ma jimpurtax. Kien żmien diffiċli. Fejn jiena ta' kuljum kont imur indur iċ-ċentri kollha tal-Swabbing sabiex nimmarka isni aġent tal-partit kemm minn dawk illi messhom kienu laburisti u nazzjonalisti. U jekk inkunu qed nitilfu noqgħod insabbat mal-perspex bħal fl-elezzjoni. Ħoti, kemm ilu li ġid l-imxija, kulħadd kellu jirranġa, ħadd piċir ħafna meta qalulna illi il-funerali ħjerġgħu jibdew isiru l-funzjonijiet u fi ftit tal-jiem oħra anke l-funzjonijiet l-oħrajn għax aħna jekk mhux b'xi funzjoni ma naqlawx lira u la lisqof dak il-bot bovril ma applikanniex ħadd minn €100, kellna nirraġġaw li għadna u jiena ħreġ bidejja tajba. Fil-funerali kontet intihom extras bħal pereżempju titnaqqaslek xi ħaġa, innaqaxlek xi ħaġa, nengravjalek ma tebut biex nuru il-mejjed x'kien jagħmel. U kont noħdulhom €100, eżempju ġibu stier u naqqaxtlu envelop, u ħadu pjaċir. Ġi dentist u naqqaxtlu dentatura, u ħadu pjaċir. Però tfottili kollox kif ġieni dali minn niefaħ ta' gynecologist. X'qed tagħmlu? Engravjajtlu biċċa ta' bitlu id-diskors għax hawn it-tfal. Ibni kif int? Jien alright, father. Isma' nkellmek, inti tallimthom il-prejers li għatlek? Iwa kolla slima għaddisa Gloria. La, korrajta kulħadd jafu. L-oħra ta' Robert, it-talba ta' Robert. No, għadni mattix. Mal-ħammur ġewwa jiena sabiex ikun nara l-Swabbing kif sejjer illum u ngħin naqra lil xarmejnek hemm bżonn is-superintendent. Mbagħad in-numri intlhom lit-Terry ta' Bormla għalli tkun tista' tella fil-programm. Terry! Aziz Robertana, kemm inti żvinturat? Kif ġiet għal wiċċek din il-pandemija? Kif laqtet lil kulħadd? Però int xorta b'ajtem b'dak il-wiċċ tiegħek veru gustus. Xejn u ħadd mu se jkissrek laqqas tal-korona il-virus.
multimiljonarju ħajkun uħxunu kbir kara u kulħadd se jerda minnu. Ejwek għazlik ġo xommak. Anka ta' Konrad, uħxunu kbir kien imma bil-maqlub kulħadd redaw. Għammunna mal-swabbing. Isma ma jamlek l-swabbing. Għadlom jiftħolek sew ibnieħnek. Forsi l-laburisti jibdew ixommu meta jkun hemm xi ħaġa tinter mhux kollox jgħaddi. Jiena ħadd pjaċiri li ħajġew jiftħu s-summer schools għax ħanaġa niltaqa' mal-friends. Jiena this year ħammu is-summer school mhux taċ-Ċiżwiek, imma ħamur is-summer school tal-istamperija tal-Partit Nazzjonalista. Ejwa, sabiħa ta' din is-school kważi kollox l-istess, imma jkollhom ftit tweaks partiġani. Eżempju musical chairs mhux kif jilagħbu kulħadd jara kif iżomm mas-siġġu tiegħu ħalli ma jitilfux. Bħalna nazzjonalisti. U mbagħad ħankunu qed inkantaw is-sing-alongs u nursery rhymes l-iktar favorita. We follow the leader, follow the leader. Imma mhux kulħadd jieħu pjaċir li nkantaw u niffollow jew il-leader. X'qed tittamel? Hekk għandna tal-pjan. Ħammur ħanamel l-iswa. Next, please. Jay, kemm excited. Jemma xinti tajt għax l-swabbing se ta' da' fidejja, rajt? Enta tajt da' għatrek fajnek, fajnek. Fajnek, ma' tibni maħx, lejli.